Le ma jmurx jitempel xi ħadd fil-każ u jiġbu. Għaxattilhom jċemplu fil-każ. Nibda? L-għodwa tajba u merħba bikom. Grazzi li naqattu magħna għal din il-laqa li fiha ħantellaw il-polots ta' tfal li applikajtu għal-jom għal dħul fl-ewwel sena kindergarten ġewwa St. Francis u li m'għandniex post għal-jom il-kol bisfortuna ngħidu hekk. Illum huwa d-9 ta' frar lejliet il-festa ta' San Pawl. Nagħtikom merħba mill-sala tal-ikel ngħidulu refitorju ġewwa il-Kurja, sala sabiħa ħafna u warajja kif taraw fuq l-iskrin għandna xena sabiħa tal-wasla ta' San Pawl f'Malta. U li l-festa tiegħu nagħmlu għada, din il-festa nagħmlu għada propju illum huwa lejliet San Pawl. Għalhekk nibdew billi l-ewwel nagħmlu tal-batch cake u nitolbu lil San Pawl biex ikompli jgħin li l-Maltin biex hekk kif missirijiet naħadnu din il-fidi li ġabinna huwa ġewwa artna, aħna nkompluha wasluha minn ġenerazzjoni għall-oħra. Hekk fil-waqt li qegħdin nieħdu ħsieb propju dħul l-edukazzjoni ta' tfal ta' daw it-tfal żgħar ta' 3 snin biex jibdew il-vjaġġ tagħhom tal-edukazzjoni u nawgurawlhom mill-qalb li jikbru kif kiber Ġesu fil-grazzja, fiżikament, personalment u anka fil-fidi tagħhom. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Nitolbu li Sitna Marija wkoll fil-waqt li nitolbu San Pawl ikompli ħarisna, nitolbu l-kol flimkien. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija, Malla Topalina mtembi, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. San Pawl itlob għalina. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Nirringrazzjakom li jena għattu magħna. Ħafna minnkom naqdu magħna wkoll il-bieraħ bi preparazzjoni għal din il-laqgħa tagħna ta' dolodu. Barra minn hekk aħna diġà batnilkom ukoll żewġ ittri fejn infurmajnikom bil-sitwazzjoni li ninsabu fiha. Kif tafu l-iskejjel ta' St. Francis huma popolari ħafna u numerużi wkoll, u għalhekk għandna diversi applikanti li jkollhom ħuthom diġà qegħdin fi-skola ta' St. Francis u persi fil-kindergarten m'għandniex ħafna fl-ewwel sena kindergarten m'għandniex ħafna postijiet għal kulħadd, ikonna ntellaw il-polza bejn l-aħwa. Spjegajna kif hemm miktub fir-regolament l-ewwel jidħlu tfal tal-impjegati, wara jidħlu l-aħwa li għandhom ħuthom fl-istess skola. Tajjeb, u hawnhekk mill-ewwel għandna l-ewwel problema f'ta' Birkirkara daħlu kollha, però f'tal-imsida kellna 10 aħwa u kull ma għandna 4 postijiet, għandna 10 applikazzjonijiet ta' aħwa li ħuthom qegħdin ġewwa l-imsida u kull ma għandna 4 postijiet. Għalhekk issa f'dina l-ewwel sessjoni tagħna ta' dolodu ħantellaw il-polza bejn dawn l-10 aħwa li aħna wkoll pubblikajna kemm fuq il-website u anke fiċ-ċirkulari fl-ittra li batnilkom id-dar, sew għandkom l-ismijiet ta' kull wieħed minnhom, ħantellaw il-polza bejniethom u mbagħad wara li norganizzaw il-karti tkunu nċemplu nibdew minn tal-ewwel u nċemplu waħda wieħed lilkom biex tajdulna jekk tikkonfermawx li tibatu lit-tifel tagħkom l-imsida jew le, tajjeb. Għalhekk m'għandix għalfejn intawwal iktar, se nibdew billi intellaw il-polza. Il-polza qegħdin hawnhekk il-karti għandna karta polza għal kull tifel, ħantellawhom kollha, wieħed wara l-ieħor naqrom u tkunu tistgħu tarawhom. Hekk l-ewwel wieħed li se jitla'. U dan huwa il-1965 Nikolik Matteo. It-tieni wieħed huwa tal-1941 Grek
Jack. U t-tielet wieħed huwa il-1873 u għandna lil Paul Vella. Il-raba huwa il-1805 għandna lil Farrugia Logan. U dak li jmiss issa huwa 2540 huwa Karwana Xwiereb Nicholas. Bat għandna il-2579 għandna il-Żammit Alec Jurgen. Bat għandna il-907907 Porsenna Leonardo. Bat għandna il-2240 u għandna lil-Alex Borch. Bat għandna lil-2677 Buġejja Adam. Bat għandna l-2215 u għandna l-Tonna Diaz. Daw kienu l-10 applikanti li għandna għall-imsida. Sewa, ħanerġa' naqrom kif ġew fil-polza u mbagħad wara ngħaddu għat-telefonati tajjeb. Mela l-ewwel wieħed huwa il-1965 Nicolik Matteo. Il-number 2 huwa 1941 Jack Grek. It-tielet wieħed huwa il-1873 Vella Paul. Ir-raba' wieħed huwa Farrugia Logan, il-1805. Il-ħames wieħed huwa il-Karwana Xwiereb Nicholas, 2540. Mbagħad għandna n-number 6 li huwa il-2579 Żammit Alec Jurgen. Mbagħad għandna n-number 7 li huwa Porsenna Leonardo li huwa 907. Mbagħad għandna n-number 8 li huwa 2240 Alex Borch. Mbagħad għandna n-number 9 li għandna lil Adam Buġejja li huwa number 2677. U fl-aħħar in-number 10 għandna li 2215 Tonna Diaz. Dak huwa r-riżultat ta' din l-ewwel polza. U issa minn hawn ftit ieħor hekk kif inlestu l-lista tat-telefonati ta' min se nċemplu. Se nibdew inċemplulkom biex tgħidulna jekk tagħżlux l-imsida jew għandkom xi għażla xi deċiżjoni oħra. Sakemm jitlestew il-dawn qed nara li ġa beda idaħħlu t-telefons, ħanixal il-Bluetooth ukoll. Nirringrazzja wkoll il-Father Stefan u t-tim tal-Media Center li qed jassistina f'din it-trasmissjoni live. Hello, bonġu Sinjura. Bonġu, inti fejn tagħżel li tibagħtu t-tifel? L-imsida, mela Nicolik Matteo, il-mamma tiegħu qiegħda fuq il-linja u tikkonferma li ħadd għambagħtu l-imsida. Nirringrazzjak Sinjura l-għodwa tajba, thank you, bye-bye. Mela issa ħanċemplu l-tieni wieħed. Tajjeb u kontit ngħidilkom li nirringrazzjaw il-Father Stefan u t-tim tiegħu li wara li xandru l-Qudiesa live minn ġewwa l-Kurja, issa qegħdin ixandru wkoll dina t-trasmissjoni ta' din il-polza. Dejjem nsibu l-kooperazzjoni tagħhom. Tinċemplu issa lil-number 2 lil Jack Grek, tamaw li nsibuh fuq il-linja wkoll u nkunu nistgħu immexxu. Ma ġenbi għandi lil-Miss Cynthia Kassar ukoll li tieħu ħsieb it-tmexxija tal-uffiċċju għadħul biċċa xogħol li teħdilna s-sena kollha, għandna diversi nies impjegati full time u oħrajn li jgħinuna minn żmien għal ieħor. Huwa xogħol metikolus ħafna li jirrikjedi ħafna attenzjoni u għad-dettall
Għax kif tafu intom kull post huwa importanti u t-tfal tagħkom kollha rridu nagħtu każ ta' kulħadd. Għalhekk biċċa xogħol enormi. Nikkalkulaw li kważi konna ma' 3700 applikazzjoni kull sena, ġifieri mhijiex xi ħaġa ta' ftit numri, huwa numri kbar u ma nifqu qatt prattikament hekk kif nagħlqu ta' sena. F'Novembru dejjem noħorġu il-regolamenti u nibdew il-proċess. U wara li noħorġu r-regolamenti jiġu siru l-applikazzjonijiet tal-ewwel kriterju li huma tfal fil-dħul fil-djar tal-Knisja, fil-mumbat tal-aħwa tal-impjegati, il-qoddim ikun hemm manka ta' skola bla kontinwità, per eżempju mill-Kinder 2 għal Year 1 fejn ma tolqotx lilkom imma per eżempju min ikun daħal per eżempju f'St. Angela. Bħalissa tinkellmu lill-mama ta' number 2, Greg Jack, jew il-papa. Il-papa, yes, l-għodwa tajba, sinjur. Bonġu, Mr. Greg, bonġu. Bonġu, inti tikkonferma li għal Jack tibatu l-imsida jew ħatibatu ximkien ieħor? L-imsida tikkonferma, nirringrazzjak ta' thank you. Thank you, sir. Thank you. Good day, mela. Dik kienet it-tieni konferma li it-tieni wieħed ukoll sa jintbagħat ġewwa l-imsida u issa ħanċemplu lil-tielet wieħed li huwa il-mama ħnibdew billi nippruvaw naqbdu lill-mama ta' Paul Vella. Jekk ma jirnexxinniex naqbdu lill-mama nċemplu lill-papa u nittamaw li naslu wkoll. Pass nimxu pass. Mela, kont ngħidilkom li f'Diċembru jsiru l-applikazzjonijiet tal-aħwa u nfakkar hawnhekk nappella wkoll biex tgħinuna intom ukoll li jekk xi darba jkollkom it-tfal iżgħar dejjem tridu tapplikaw mas-segretarjat mhux mal-iskola, mas-segretarjat tal-Edukazzjoni Nisranija. Ma dan l-uffiċċju li jieħu ħsieb mela għandna lil Mrs. Vella. Hello, sinjura, bonġu, sinjura. Mela, Father Charles, bonġu, Father Charles għam il-kurja tinċempillek dwar l-għażla ta' tfal. Maħuħ l-imsida, nirringrazzjak, sinjura, nirringrazzjak. Thank you, bye. Mela, sinjura konfermat li huwa wkoll għall-imsida, nirrealizzan sejt ngħidilkom xi ħaġa hija li hemm daqsxejn delay jgħaddi ftit ta' żmien minn mindu aħna nkunu għamilna l-affarijiet fis-sala sakemm jaslu għandkom bl-internet ġewwa id-djar tagħkom u għalhekk għandna daqsxejn dal-ispazju fil-ħin sakemm aħna nċemplulkom intom tkunu għadkom ittaraw daqsxejn tkunu blura bil-Malti. Aħna nkunu għaġġilna ftit iktar it-telefonata tkun għadha probabbilment waslitilkom qabel ma nkun għadni għalaq tanka ta' qabel tajjeb. Biex min imissu jkun ippreparat għat-telefonata minn qabel tajjeb. Ġifri issa nagħmlu lil number 4, tinċemplu lil mama ta' Farrugia Logan u dal-waqt inkunu magħkom. Nitlobkom ukoll li meta nkellmukom fuq Sinjura, bonġu. Bonġu. Mela. Xtajdinna għal-Logan taħżel li jibqa' jmur l-imsida wkoll jew għandek xi l-imsida magħhom. Nirringrazzjak, Sinjura. Grazzi, thank you. Mela, dik kienet Mrs. Farrugia li il-mamma ta' Logan li għażlet ukoll li jmur ġewwa l-imsida. Hekk l-erba' postijiet li kellna available disponibbli għalikom imtlew u m'għandniex nagħmlu iktar li nifqu daqsxejn hawnhekk ma nafx x'inhu il-ħin bħalissa huwa għax aħna wednikom 11:15. Qegħdin daqsxejn avvanzati fil-ħin il-bieraħ wedkom u anke fiċ-ċirkulari għadnilkom li t-tieni parti fejn tellaw il-polza bejn l-oħrajn kollha tibda fil-11:30. Għalhekk issa nagħmlu pawsa qasira sewa u nerġgħu ninaqdu magħkom fil-11:30. Nirringrazzjakom tal-attenzjoni tagħkom.